Ottubru u għaxxar li fakkar lil poeta nazzjonali għaliex matulu twilet u mit. Pallum 150 sena twilet Dunkarm. U pubblika l-ewwel ktieb tiegħu b'ġabra ta' poeżiji bit-Taljan fl-1896. Minkejja li minn dejjem kellu n-namra lingwa Maltija, Dunkarm għad ta' snin twal minn ħajtu jikteb bit-Taljan. L-ewwel poeżija li kiteb bil-Malti ġabet l-isem Quddiem ġbija tal-Madonna. Minn dakinhar ma ħares xlura u kiteb bosta poeżiji bil-Malti, fosthom l-innu Malti. Dawn il-kol wasluh biex naqqax ismu bħala wieħed mill-aqwa poeti bil-pinna Maltija, tant li llum huwa magħruf bħala l-poeta nazzjonali. L-aħħar poeżija li kiteb bħall-ewwel waħda kienet iddedikata lill-Madonna. Dunkarm miet fit-13 Ottubru tas-sena 1961 meta kellu kważi 90 sena. Din is-sena saru diversi kommemorazzjonijiet biex jitfakru l-150 anniversarju mit-twelid ta' Dunkarm u 60 sena minn mewtu. Tul il-jum tpoġġew fjuri fuq il-Monument tal-Poeta Nazzjonali mill-Ministru għall-Art u l-Kultura Jose Herrera, is-Sindku tal-Furjana u rappreżentanti tal-Kumitat Festi Nazzjonali u l-Akkademja tal-Malti.